Il-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija qalet li għal darb'oħra hija obbligata tikkummenta dwar is-sitwazzjoni xokkanti li l-industrija tal-kostruzzjoni u l-bini sabet ruħha fiha dan wara li l-aħħar inċident li seħħ f'Bormla l-ħamis li għadda għal darb'oħra rriżulta f'telf ta' ħajja f'sit ta' kostruzzjoni. Din kienet ir-raba' fatalità din is-sena relatata mal-bini. Il-Kamra saħqet li l-pajjiż ma jistax jaċċetta dawn l-imwiet u l-ħsara li hija frott ta' industrija ta' suċċess. L-istqarrija komplet tajt li l-azzjonijiet meħuda fl-2019 ma taw l-ebda riżultat. Il-Kamra tenniet li l-ħtiġa ta' riforma sħiħa u holistika fl-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni qatt ma kienet akbar. Fakret li kienet konsistenti fis-sejħiet tagħha għal riforma, regolazzjoni, dixxiplina u azzjonijiet tangibbli. U issa kull ġurnata b'nuqqas ta' azzjoni huwa jum ieħor ta' riskju addizzjonali għall-industrija. Fil-viżjoni ekonomika tagħha l-Malta l-Kamra proponiet li l-Gvern jieħu azzjoni immedjata u jimponi sanzjonijiet miftema f'każ ta' prattika ħażina jew abbuż ta' regolamenti l-ġodda tal-kostruzzjoni. Hi proponiet ukoll li l-industrija tal-kostruzzjoni tkun regolata mill-Istat bi kriterji stretti għal loti ta' liċenzji operattivi lil min jibni sabiex l-industrija tal-kostruzzjoni tagħmel riformi u l-investimenti relatati biex tilħaq l-istandards preżenti fi stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-Awtorità ġdida tal-Bini u l-Kostruzzjoni għandha tkun mamra bir-riżorsi u l-għodda xierqa u tkun funzjoni ta' infurzar b'saħħitha li tippermettila taħdem mingħajr biża' jew favur. Il-Malta Chamber qalet li l-mewt ta' żagħżugħ mill-Gambja hi riżultat ta' sistema ħażina minħabba li l-liġijiet u regolamenti qed jonqsu milli jaċċertaw is-sigurtà tal-ħaddiema, ir-residenti, il-proprjetajiet ta' terzi u serħan il-moħħ tal-individwi.